Il-Gvern qed jipproponi li fil-Korp tal-Pulizija b'mod sistematiku iżda anke għall-arrieda jsiru testijiet fuq uffiċjali biex jiġi assigurat li huma mhumiex taħt l-influenza tal-alkoħol jew ta' droga. Dan intqal mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri waqt is-seduta parlamentari tal-Parlament it-tnejn filgħaxija. Dan il-mod qed naraw li dawn il-persuni jekk xi ħadd jagħmel hekk irid ikun hemm deterrent sabiex naraw li idealment ħadd ma jagħmel dan u jkunu soġġetti għal dixxilpina immedjata anke kif jipprovdi dan l-abbozz ta' liġi illi qegħdin naraw qudiemna llum. Il-Ministru Byron Camilleri spjega kif dan l-abbozz se jkun qed joħloq l-appell dixxiplinarju tal-Pulizija sabiex ikun jista' jsir appell għad-deċiżjonijiet li jittieħdu. Semma wkoll li bil-liġi proposta fuq il-Korp tal-Pulizija hemm li titneħħa l-kariga tal-kap eżekuttiv tal-Korp u jitpoġġa xi ħadd miċ-ċivil biex ikun bħala Direttur Ġenerali. Il-Ministru għall-Intern spjega f'din il-bidla hija parti mill-istrateġija ta' 5 snin li qed tlesti l-Korp għall-futur. Waqt id-diskors tiegħu fil-Parlament, il-Ministru Camilleri semma kif taħt dan il-Gvern saru diversi riformi fil-Korp tal-Pulizija bil-kontra għal dak li sar taħt Gvern Nazzjonalista. Għal kif daw ir-riformi għamlu li l-korp iżjed trasparenti u li jagħti servizzi ġodda fosthom bil-pulizija fil-komunità. L-ewwel darba li tiġi rikonoxxuta għal korpi dixxiplinati il-ġimgħa ta' 40 siegħa tax-xogħol. Illi għall-ewwel darba bdew jitħallsu mill-41 siegħa l qudiem. Il ta' kull siegħa żejda li taħdem titħallas tagħhom. Għax hekk għandu jkun, għax dak huma drittijiet li jixtaqilhom il-ħaddiema kollha ta' pajjiżna. Intant fil-Parlament il-Ministru Camilleri ikkonferma li l-Korp se jkollu l-ewwel deputat kummissarju mara. Din se tkun Alexandra Mamo.